Il-qorti perseduta mill-Maġistrat Nawel Bartolo ħarġet ordni ta' probation għal perjodu ta' 3 snin u ordni ta' trażin u trattament obbligatorju fil-konfront ta' raġel ta' 50 sena resident il-Gżira. Ir-raġel ammetta numru ta' akkużi relatati ma' violenza domestika, teddit u inġurji kontra martu illi seħħu fil-lejl tal-miliet f'dar fil-Gżira stess, fejn l-imputat kien anka akkużat illi kkaġunala biża' serja ta' violenza, eddida permezz ta' mezzi elettroniċi u insulenta. Minnaħa tagħha l-prosekuzzjoni spjegat li ir-raġel għandu bżonn għajnuna minħabba l-problemi relatati mal-alkoħol u qablet li l-pina għandha tkun waħda riformattiva. Il-qorti nnotat in-natura tar-reati u ċ-ċirkustanzi li seħħu fihom flimkien mal-ammissjoni bikrija u l-fedina penali tar-raġel. Għalhekk, ordnat probation ta' 3 snin, multa ta' 250 euro pagabbli bil-mod, ordni ta' trażin favur il-mara tiegħu u anka ordni ta' trattament sabiex l-imputat jirċievi għajnuna professjonali.